Tajb minħana għaddu qari pjuttost qasir, meħud mill-ittra mibgħuta lil Titu, il-ħabib u kollega tal-Apostlu Pawlu. U ninnotaw li għalkemm Titu kien għalliem u diġà jafhom dal-affarijiet, Pawlu Apostlu jirrepetihomlu il għaliex qatt huwa biżżejjed li aħna nkunu msejsa fis-sod f'dak li diġà nafu. U li ħanaqraw proprjament preżentazzjoni qasira tal-Vanġel, tajjeb? Fejn f'kapitlu 2 vers 11 jgħidilna għax il-grazzja tagħha li ġġib is-salvazzjoni deret lil bnedmin kollha. Tarriġna sabiex niġħdu l-impjetà u l-passjonijiet mondani ngħixu sensibbilment, ġustament u pjetożament fi żmien preżenti, aħna nistennew it-tama mbierka. Il-manifestazzjoni glorjuża tal-Alla l-Kbir, is-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Li tallu nnifsu għalina sabiex jifdina minn kull illegalità u jippurifika għalih nnifsu poplu bħala pussess tiegħu, imħeġġeġ għall-opri tajba. Dan ħwejjeġ tkellem u eżorta u kkonvinċi b'kull awtorità tal-ħadd mi jiddisprezzak. Amen. Il-grazzi tal-Alla li ġib is-salvazzjoni. Sekwit nitkellmu dwar salvazzjoni mill-faqar, mill-ignoranza, salvazzjoni mill-edewa tagħna. Anke l-Bibja titkellem b'dan il-mod, Alla salva lil poplu tiegħu minn taħt idejn il-Filistin u l-Midjanin u ħarriġhom mill-Eġittu, salvhom mill-iskjavitu ta' Farun, però salvazzjoni kbira illi l-Iskrittura titkellem dwarha hija ċertament is-salvazzjoni maħduma minn Ġesu Kristu li ben Alla. Salvazzjoni illi Pawlu jitraċċa s-sors tagħha kikollna naraw minn fejn bdiet u x'inhi r-raġuni, x'huwa s-sors illi l-bnedmin bħalna nistgħu nkunu salvati. Il-grazzja t'Alla, il-favur t'Alla. Alla ma kienx obbligat. Ma kien taħt ebda obbligu illi salvana. Il-għaliex meta aħna dbedna minnu f'Adam bħala umanità, tajjeb, dak kien it-tort tagħna. Alla ħalaq il-bniedem tajjeb, il-bniedem żvija mill-modija Alla, frattant Alla oġbu illi jġib is-salvazzjoni permezz ta' ibnu Ġesu Kristu. Alla oġbu jaħdem salvazzjoni apertament u pubblikament. Din importanti għażminijiet tal-lum li ngħiduha, peress li issa tant għaddew sekli ta' snin mindu saru dal-ħwejjeġ li jekk ikollna naqbdu wieħed mill-Vanġeli u naqraw l-istorja tas-salvazzjoni, kif żvolġiet qudiemna l-bnedmin. Dakinhar dak illi llum nafuh bħala Ġesu ta' Nażaret ħadd ma kien jiddubita kienx jeżisti jew le. Tajjeb, fatti l-Apostlu Pawlu meta tkellem quddiem il-Sultan Agrippa jgħidlu illi s-Sultan li quddiemu nitkellem ukoll bla biża jaf b'dan ħwejjeġ għax jien nemmen li xejn minnhom hu moħħbi għalih għax dan ma ġarax frokna. Importanti illi l-ġrajja twelid il-trobbija, il-Ministeru ta' Ġesu Kristu u kif finalment kien moti biex ikun mislub. U wkoll wara 3 ijiem raw il-xuxtat u tkellmu miegħu u raw ukoll tiela lura fi smewwiet u għandna s-salvazzjoni issa maħduma fl-intier tagħha. Pawlu qed jgħid lis-Sultan Agrippa, sultan pagan, qallu inti taf dal-ħwejjeġ għax dal-ħwejjeġ ma ġrawx frokna. Kif jibdew ħafna reliġjonijiet ma nafux minn fejn ġew. Frattant Alla b'mod apert, b'mod pubbliku, tajjeb, anke l-Apostlu Pawlu jgħid li Alla lill-Ibnu Ġesu esponih pubblikament biex ikun il-mezz għal maħfra ta' dnubietna. Esponih biex issa li qiegħed fuq l-ol tal-Kalvarju bl-ispettaturi madwaru, tajjeb ħbieb u edewa tiegħu. Il-kol. Din jaraw propjament x'kien qiegħed jiġri għas-salvazzjoni tagħna. U għalhekk Pawlu jgħid li din il-grazzja t'Alla li ġġib is-salvazzjoni deret lil bnedmin kollha.
Daċin strab kif deret il-bnedmin kollha. Tifhem ċertament aħna ma rajniex viżibbilment b'għajnejna. Insertajna twelidna tikka wara. U insertajna twelidna f'pajjiż differenti. Frattant Pawlo jgħid li s-salvazzjoni deret lill-bnedmin kollha. Il għaliex dak li ġara dakinhar, anke ma konniex hemmhekk, huwa tant ikkonfermat, huwa tant ċertifikat bħala veru, illi ebda bniedem f'sensieħ mu kapaċi jippreżenta argument li Ġesu ta' Nazaret huwa personaġġ fittizju, mhuwiex, huwa personaġġ storiku li attwalment żarna fuq dil-pjaneta tagħna u l-claims li jagħmel għal innifsu juruh illi huwa tabilħa salvatur maħtur minn Alla għalina. Is-salvazzjoni teret lill-bnedmin kollha b'implikazzjoni wkoll li tot tal-bnedmin kollha. Tot għalik, għal sieħbek, għal għadu tiegħek, għal kulħadd. Tot għal kulħadd. Pereżempju f'Malta għandna arranġamenti li jekk wieħed disgrazzjatament jaqabad fil-vizzju tad-droga jista' jmur jagħmel programm. Verew le. Dak il-programm u bxejn, safinna fjena, tajjeb, u offrut għal kull drogat. Però kull drogat imur? Le. Is-salvazzjoni hija għal kulħadd. Tajjeb, però min attwalment jieħu sem minna, min attwalment igawdi minna? Dawk li iħossu l-bżonn tagħha. Dawk li jarfu li iva, dak illi Ġesu ħadem fuq is-salib u ċoħe għal-maħfra tagħna jgħod għalija xi naraf li nnifsi bħala midneb. Sal-bieraħ stess jiena u oħra spontanjament badna konverzazzjoni ma' wieħed raġel illi beda jitkellem kliem jibes kontra Alla. U beda jgħid u jesprimi ħafna odju kif rajtu jiena. Għax hu qed jgħid li l-dan sieħbu ħafna snin ilu. Ħafirlu u għal kemm jinċuċ li ħfirtlu. U beda jitkellem li jekk m'hemmx infern Alla ħajoħloq wieħed għalih. Da. Ġiet juri kemm hemm mibeda u ħdura f'qalbu. U jiena fi stadju minnu għatlu min titgawdi l-maħfra t'Alla. U għalli, Alla xi tridu jaħfirli. Jien m'għamil xejn. U għamel. Qed tifhem. Forsi titbismu. Però innutaw illi fil-waqt li aħna l-bnedmin esternament kapaċi nkunu nice ma' xulxin. U nagħmlu bella kafe xulxin u nejnu xulxin, eccetera, eccetera. Però salvazzjoni hija minħabba il-qalb ħatja, il-qalb avversiva kontra Alla. Bir-raġun David qallu lil Alla kontra tiegħek biss jiena tniebt. U għamil dak li ħażin fajnek. Jekk aħna ma nirrealizzawx illi ksirna l-liġi t'Alla u allura ħaqna l-kastik etern, tajjeb? Dis-salvazzjoni li Alla ħadem għal bnedmin kollha, tajjeb nibqa' ma ngawdux minnha. Għax nibqa' ma nħossux il-bżonn tagħha. Tajjeb? U allura il-Bibja tagħmilha ċara illi biex aħna nieħdu sem mill-maħfra t'Alla. U dik il-maħfra tkun barka li attwalment qegħdin nippossidu bħalissa. Kif kapaċi ngħid jien maħfur minn Alla. Maħfur għaliex qiegħed inħares u qiegħed niddependi fuq il-sakrifiċċju uniku ta' Ġesu Kristu. Fil-Bibja taffermalna illi la darba hemm il-maħfra tad-nubiet bis-sakrifiċċju tiegħu m'hemmx aktar bżonn offerti għad-nubiet. Ġesu ħadem salvazzjoni perfetta illi Alla qed joffrilna. U Alla aħna rridu nirċevuha bil-fidi. Li sempliċement nemmnu l-weda t'Alla, l-weda t'Alla li ma tistax tfalli li dawk kollha li morru li jirrikorru għand Ġesu Kristu. Fiduċja fih Alla jaħfrilhom. Alla jaħfrilhom totalment, Alla jaħfrilhom dak il-ħin stess, tajjeb u
jistabbilixxi magħhom relazzjoni ġdida fjamanta. Relazzjoni illi fija nkunu maqluwejn mill-kundanna u mill-ħtija. Il-ħtija nistgħu inħossuha nistgħu ma nħossuhiex. Dar-raġel tal-bieraħ ma kienx tħoss il-ħtija, però hemm inħossa. Hemm inħossa. U hemm inħossa b'mod qalil ħafna. Però xi tħoss fl-aħħar mill-aħħar ma joqgħodx. Il-qagħda legali tiegħek quddiem Alla li toqgħod. Vera? Inti tista' tagħmel reat u minn għalik m'għamil xejn ħażin. Frattant tirċievi ċitazzjoni biex tidher il-qorti ħalli tiddefendi lek innifsek. Inti tħoss li m'għamil xejn, żgarrat, però frattant ikollok tiffaċċja l-liġi. U aħna l-kol kemm aħna bħala umanità ksirna l-liġi tal-Alla. Jien personalment, int personalment, ksirna l-liġi tal-Alla u malla li allura għandna x'naqsmu. Alla qiegħed jgħid li hu jilqana, tajjeb, vers 14 jgħid li Ġesu tali nnifsu għalina sabiex jifdina minn kull illegalità. Tali nnifsu minn flokna. Flok ma aħna batejna l-konsegwenzi tal-emil ħażin tagħna, Ġesu issa fdina akkwistana għalih nnifsu biex ma nsofru ebda ħtija ta' ebda ħażen. U dawn in-nies jinarfu, dawn in-nies li qegħdin iżommu ma' Ġesu Kristu u jħadnu lilu bħala tama tagħhom għall-eternità, dawn in-nies tarhom il għaliex minn issa Alla qiegħed isaffihom. Alla qiegħed jippurifikhom. Vers 14 ikompli biex jgħid illi jifdina minn kull illegalità u jippurifika għalih innifsu poplu bħala possess tiegħu, poplu li jinaraf. Kif jinaraf? Għax huwa poplu li jħobb is-sewwa u jobgħod il-ħażen. U allura irid għalkemm mhux bil-perfezzjoni, però il-xewqa tal-dixxipli ta' Ġesu Kristu hija illi huma jsiru jixbħuh, isiru safja bħalma u nnifsu. Għaliex il-grazzja tal-Alla li ġġib is-salvazzjoni Pawlu jgħidilna wkoll tarriġna, titrenjana sabiex niġħdu l-empjetà u l-passjonijiet mondani. Biex ma nibqgħux imkaxkrin mal-kurrent ta' id-dinja ħażina, ma aktarx ngħixu sensibbilment, ġustament u pjetożament. Ngħixu fil-reverenza lejn Alla. Pawlu wkoll jgħid li dawn nies li huma diġà salvati tarafhom il għaliex ingħatatilhom ambizzjoni ġdida. Ħafna nies kulħadd għandu l-ambizzjoni tiegħu. Tajjeb, hemm min għandu l-ambizzjoni li jgradu, hemm l-ambizzjoni li emigra, hemm min għandu l-ambizzjoni li żewweġ, kulħadd għandu diversità ta' ambizzjonijiet. L-ambizzjoni tal-Kristjani hija li hu jkun imħeġġeġ għall-opri tajba. Huwa żelus, huwa entużjażmat biex skont l-opportunitajiet li jingħatawlu, skont il-bibien miftuħa, li jagħmel il-ġid. Għax dan huwa l-aħjar mod allura biex aħna nuru illi ta' bilħaq aħna irċivejna din il-grazzja ta' Alla li ġġib is-salvazzjoni l-bnedmin kollha. U allura illum nistgħu ngħidu fiex qegħdin ngħixu? Well, nistgħu ngħidu qegħdin ngħixu fis-sena 2020. Tajjeb, però nkunu nasib jien aktar qegħdin niftħu l-perspettiva tagħna u nifhmu aħjar lilna nfusna. Tajjeb? Meta ngħidu li qegħdin ngħixu bejn l-ewwel u t-tieni miġġa ta' Kristu. Okay? Kemm wiesa dik il-perjodu ta' żmien ma nafux. Però meta nħarsu lura u naraw l-opra grandjuża tal-Alla salvazzjoni fuq il-Kalvarju. Illi għad tasal fit-tmiem tagħha meta Ġesu jirritorna mal-anġli qaddisa tiegħu. Dak li nsejħula il-konsumazzjoni. Il-pjan tal-Alla illi fil-futur għad jiġi fit-tmiem tiegħu. Il-tama tagħna allura hija msejsa fuq il-vittorja li Kristu diġà kiseb permezz tas-salib u r-xox tiegħu, tajjeb, li ġena ħarsu l-qudiem għal aktar. Aħna ċerti
il-Kristjan huwa ċert mir-rebħa finali, diġà aħna rebbija. Għaliex Kristu għeleb il-mewt għalina, però aħna assigurati mir-rebħa finali għaliex nafu x'ġara storikament. Nistgħu ħarsu lura, nistgħu naraw x'hemm dokumentat, tajjeb, u allura hemmhekk għandna l-eruq biex il-ħajja tagħna nistgħu b'mod antiċipattiv inħarsu l-qudiem, inħarsu fil-futur u ngħidu iva. Iva, l-istorja ta' Alla hija favur tagħna u nafu li se tispiċċa fi gran finali ta' bilħaq sabiħ. Tajjeb, għandna din it-tama, għandna l-aqwa tama immaġinabbli għaliex hija tama mibnija fuq avvenimenti fl-istorja. Fil-history. Din hija importanti. L-Apostlu Pawlu pereżempju fil-Rumani 4 jgħidilna li Ġesu ingħata għalina kien anzi mhux biss għalih waħdu nkiteb li kien magħdut lilu, mhux biss għal Abraham fejn Alla jgħid li iddikjaraħ bħala ġust minħabba l-fidi tiegħu fih. Imma għalina wkoll li jkun magħdut lina jekk nemmnu f'dak li qajjem il-Ġesu mulej tagħna mill-mewt, li jingħata għal dnubietna u kien imqajjem għal ġustifikazzjoni tagħna. Ingħata għal dnubietna sabiex dnubietna jkunu ikkanċellati, jkunu imwarba, jkunu miġġuba fix-xejn u kien imqajjem għal ġustifikazzjoni tagħna sabiex Alla iħares lejna u jarana ġusti minħabba ibnu Ġesu Kristu. Din il-tama tagħna mela imsejsa fl-istorja tajjeb ukoll nesperjenzjawha. Nafu x'jiġifieri għaliex ftit wara Pawlu jgħid illi il-tama ma ġġelniex nistħu għaliex l-imħabba tal-Alla hija msawba fi qlubna bl-Ispiritu Santu li kien mogħti lilna. Ġi mhux sempliċement qegħdin nemmnu intellettwalment x'ġara fil-passat, dak huwa kruċjali huwa importantissimu li nemmnu. Dak li hemm rekordjat dwar Ġesu Kristu. Imma issa dik il-turija tal-imħabba tal-Alla waslet għandi qiegħed inġarraba jien fil-ħajja tiegħi. Pawlu jgħid illi kull Kristjan l-imħabba tal-Alla jaf x'jiġifieri għaliex hija msawba f'qalbu permezz tal-Ispiritu Santu. Okay? Mela, qegħdin ngħixu bejn l-ewwel u t-tieni miġġija ta' Sidna Ġesu Kristu. Ġieli ġibt l-eżempju jidhirli illi dana nistgħu nsejħu l-ewwel miġġija tiegħu hija D-Day u t-tieni miġġija hija V-Day. Tajjeb, m'intomx dilettanti tal-gwerra, però tiftakru fl-aħħar gwerra, it-tieni gwerra dinjija, tajjeb, kien hemm żewġ bdiet fil-39. Hitler li beda jinvadi l-Polonja u ċekoslovakkja tajjeb, Churchill waqaflu u għallu daqshekk. U bdiet ovvjament xkattat waħda mill-ikbar gwerer nasib jiena l-qatrat id-dinja. Li kienet gwerra attenzjonata ħafna, Churchill darba tkellem fil-Parlament u għalilhom m'għandi xejn x'noffrilkom li f'dmuħ għaraq u tbatija. Tifhem? Però eżortom biex jagħmlu kull sakrifiċċju sabiex jelbu dan il-ħażen li tfaċċa fl-Ewropa. Imbagħad ġiet id-data 1944 meta kienu ilhom jippreparaw invażjoni minn Normandija. Mela soldati, eluf ta' soldati mill-Gran Brittanja qasmu il-fliegu tajjeb u niżlu fin-Normandija fi Franza. Tajjeb u hemmhekk l-invażjoni kienet suċċess. U allura kulħadd kemm l-alleati kif ukoll l-assi, kemm l-Ingliżi u l-Ġermaniżi biex niftehmu, kienu ċerti minn ħaġa waħda. L-alleati ħajrbħu u l-assi ħajtilfu. Però il-gwerra baqgħet għaddejja sena oħra. U spiċċat fl-1945. Għandek D-Day meta sar magħruf illi r-rebħa ta' mini. Imbagħad għandek V-Day meta attwalment il-gwerra spiċċat għal kollox. U għadin ngħixu bejn dak il-perjodu. Fl-ewwel miġġa ta' Kristu
D-Day. Ġifieri Ġesu ħadem salvazzjoni li bija għamela ċara li qeleb lix-xitan, qeleb id-dnub, qeleb il-mewt. Għandna fil-Kolossin kapitlu 2 Pawlu jgħid li ħassar il-kitba tal-preċetti li kienet kontra tagħna kontrarja għalija, neħja min-nofs, sammara mas-salib, lilkom li kontu mejtin fid-dnubietkom, tagħkom il-ħajja flimkien miegħu u ħaffrilkom id-dnubiet kollha. Hawn jarba. Ħaffrilkom id-dnubiet kollha. U wara li neżża l-prinċipatu is-setat, referenza għal xitan u l-anġli ħżiena tiegħu, waqqagħhom għad-daħ quddiem id-dinja billi ħareġ rebbieħ fuqhom fuq is-salib. Frattant nafu illi sa ċertu punt il-gwerra għadha għaddejja għax ix-xitan għadu attiv, id-dnub għadu jħabbatna, vera u le. U allura għadna bejn D-Day u V-Day. Nafu ta' min ir-rebħa, Tagħna, ir-rebħa hija tagħna. Frattant għadna d-dejjem din il-gwerra sakemm tasal V-Day. Jiġifieri meta Ġesu jirritorna d-darba issa vittorjuż mal-armati tiegħu sabiex jikkonkludi l-istorja umana fuq l-art. Bejn D-Day u V-Day. Huwa żmien eċċitanti ħafna. Huwa żmien eċċitanti ħafna il għaliex nafu bil-fidi illi Ġesu qeleb il-mewt l-għadu rebaħlu. Aħna jiena jekk hemm logħba li daqsxejn dilettant tagħha insomma ċess. Tajjeb? U ċess hija logħba komplikata, għalhekk mhux ħafna nies ħobbu jilagħbuha. Però logħba sabiħa ħafna. Taħseb inti tħares lejn żewġ players qed jilagħbu taħseb kemm ma boring dawn. Però kull meta tilgħab f'xi tournament il-qalb tibda tħabbat għaliex ikun hemm dil-komplikazzjoni ta' pieces l-ewwelin. U minħar se jgħid x'qed jiġri. U qed jiġri ħafna affarijiet. U ż-żewġ players ma jafux eżattament ma ħajirbaħ. Għaliex il-komplessità hija enormi. Però meta jsiru mbagħad l-iskambji u tiċċara l-pożizzjoni, it-nies jafu ma ħajirbaħ u ma ħajitlef. Però jkomplu jilagħbu. Ikomplu jilagħbu. Dak li huwa jaf ħajkun tellif ma jitlifx mill-ewwel, ma jirreżenax mill-ewwel. Tajjeb? Aħna ngħidula winning a one game. Winning a one game. U dik is-sitwazzjoni tagħna. Tagħna li aħna u li talla fuq din l-art hija sitwazzjoni tagħna. Qegħdin nirbħu rebħa li hija diġà mirbuħa. Però l-għadu huwa tant inkrepattiv u tant sedizzjuż illi ma jridx iċedi għalissa. Però hija kwistjoni ta' żmien. Hi kwestjoni ta' żmien. Tajjeb? Fiċ-ċess xogħol toqgħod attent ma tmux tagħmel xi żball fl-aħħar taraq kollox. Però mhux il-każ. Bibja taċċertana illi la darba Ġesu rebaħ permezz tal-salib u l-qawmin tiegħu il-vittorja finali V-Day hija wkoll aċċertata għalina. Ara kif jitkellem l-Apostlu Pawlu fil-Korintin, kapitlu 15, vers 24, fejn jgħid illi finalment imbagħad jiġi tmiem meta Ġesu jagħti s-saltna l-Missier wara li jkun eret kull ħakma u kull seta u qawwa għax jeħtieġ saltan, diġà huwa vittorju jeħtieġ saltan sa ma jqiegħed l-edewwa kollha taħt riġlejh. Sakemm ix-xitan jirreżenja biex niftehmu. Sakemm l-għadu ikollu iċċedi darba għal dejjem. Jien ngħid għaliha meta nara din il-panorama tas-salvazzjoni tagħna maħduma għalina neċita ruħi. Għaliex ngħid Alla li ta' mhux biss ta' kasna, ma li attwalment indaħal fil-qagħda tagħna sabiex attwalment inkunu fuq in-naħa rebbieħa. Jekk illum forsi tħossok jew għadek dubjuż li għadek fuq in-naħa tal-liefa, għaliex tibqa' fuq in-naħa tal-liefa? Ma tagħmel sens vera. Kultant dawn dilettanti tal-futbol kun hemm xi logħba u iżommhom mal-underdog. Ma' tim inferjuri li ma ħanżomm miegħu. Tajjeb? U niftu fl-ixkun birra u da. Ma ħanżomm ma' tim inferjuri. Tajjeb? Sabiħa. Però issa din nitkellmu dwar kwistjonijiet ta' ħajja u mewt. Ta' infern jew ġenna. Iżommx mal-underdog.
Żomma r-rebbieħ. Mur fuq naħa tar-rebbieħa. U dak huwa l-Vanġelu. Li Alla qed jappellalna issa li għandna l-opportunità illi iva nibdew minn issa. Ngawdu il-barkiet miksuba minn Ġesu Kristu, Salvatur tagħna, l-uniku Salvatur għalina l-bnedmin. Pawlu bir-raġun jesprimi ruħu f'tifħir l-Alla. Meta jgħidilna mbierek ikun Alla u missier Siedna Ġesu Kristu. Li berikna fi Kristu Ġesu b'kull barka spirituali fl-imkejjen smewtin. Berikna b'kull barka spirituali. Dak li Alla ħejja biex nirċevuh bħalissa tawulna diġà. Tagħna l-maħfra tiegħu, tagħna l-fidwa tiegħu, tagħna l-ħajja eterna. Tagħna li ngħixu f'komunjoni miegħu, f'xirka miegħu, f'ħbibir jew minn issa. Dan huwa kollu barkiet li aħna għandna, però nafu li Alla tfadallu barkiet fil-futur għalina. Allura tant sinjur li għamilna sinjuri minn issa, però jgħidilna għad fadal x'natikom. Għad fadal x'natikom. Għad fadal il-Victory Day, il-ġurnata tar-rebħa finali. U allura il-barka, it-tama ta' kull min għażel li jmur fuq in-naħa r-rebbieħa, fuq in-naħa ta' Kristu r-xuxtat biex niftehmu. Tajjeb, jaf illi fil-futur għad jirċievi aktar u da jafu għaliex diġà irċieva ħafna. Mhux għaliex ċivejna ftit. Kultant in-nies jaħsbu intom toqgħodu tiltaqgħu flimkien u tkantaw flimkien u titolbu flimkien x'losers fikom. Vera? Dik it-tip ta' attitudni. Għall-kuntrarju. Aħna nemmnu li Alla diġà tagħna għanina fil-kelma, fil-erf, fix-xirka miegħu. U allura la darba tagħna ħafna nemmnu li jagħtina aktar u aktar. Dan huwa propjament ir-raġunament tal-Apostlu Pawlu fir-Ruman 5 pereżempju vers 10, fejn jgħid li jekk meta konna għadna edewwa Alla rrikonċiljana miegħu bil-mewt ta' ibnu, aktar u aktar. Billi aħna rikonċiljati se nkunu salvati bil-ħajja tiegħu, bil-ħajja ta' Kristu xuxtat. Diġà aħna rikonċiljati, diġà aħna magħmulin ħbieb ma' Alla. Mela allura aktar u aktar se nkunu salvati bil-ħajja tiegħu. Salvati f'kull sens, salvati anke meta nikkonsidraw x'jgħid l-Apostlu Pietru fejn għal darb'oħra ifaħħarilla Alla u jgħid illi Alla għandu jkun imbierek u mfaħħar minna minħabba tama ġdida illi tagħna. Kawża li nkunu mwielda mill-ġdid għal tama ħajja, tama li ma titbilx, ma tittebbax u ma tgħibx. Mirfuqa fis-sema għalikom. Riservata fis-sema hija tama li għad tkun imsarfa ħanajdu hekk meta naslu fid-dar tal-missier. Il-Kristjan ħares il-qudiem brasu merfuqa il għaliex jaf li huwa vittorjuż u għalkemm bħalissa għadu jiġġieled bħalma chess player jaf li qed jirbaħ. Imma ħajkompli jibqa' jiġġieled sakemm l-opponent tiegħu jaqleb is-sultan, jirreżenja ġifieri. Dik hija t-tama tagħna. Tama hija imsejsa fuq realtajiet kbar. U allura bir-raġun il-Kristjan huwa ħanedwek ottimist, huwa ferrieħi u jaraf illi jinvesti ħajtu fis-Satna Smewiet. Mhux affarijiet fejn tista' tidħol il-kamla jew il-ħallelin jisirqu jħarbtu. Ma jaraf l-erf ta' sidu meta qal fiċċu l-ewwel is-Satna Smewiet. U l-ġustizzja tiegħu. Għax Alla tant huwa sinjur jekk aħna nagħmlu dan propjament dan, Alla mhux ħajħallina nieqes laqqas f'affarijiet oħra. Dak li huma neċessitajiet ta' ħajja. U da kollu nagħmluh il għaliex il-modija tagħna hija mdawla, letteralment imdawla bil-glorja li għad tidher fuq l-art.
meta Ġesu Kristu jkun manifestat pubblikament. Hawnhekk qed jgħidilna li aħna qegħdin nistennew it-tama mbierka il-manifestazzjoni glorjuża tal-Alla l-Kbir, is-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Apparti Pawlu qed jagħmilha ċara li Ġesu Kristu huwa Alla l-Kbir. Qed jagħmel ċarissima. Minu dak li der quddiem Pilatu biex ikun iġġustizzjat għall-mewt? Alla l-Kbir. Lilu kanna bżonn biex neqqalgħu minn taħt il-kundanna. Issa qegħdin nistennew il-tama imbierka. Tama imbierka għax hija tama li tagħmilna ħinja kompletament. Bħalissa id-dnub għadu jfixkilna u jdejjaqna vera jew le? Jdejjaqna. Però meta jgħid Ġesu Kristu, it-trasformazzjoni se tkun inkredibbli. Inkredibbli. Meta allura se jiġi Ġesu Kristu? Meta se jiġi Ġesu Kristu? U nnifsu għallimna nitolbu tiġi saltnatek. Tiġi saltnatek. Qegħdin ngħidu ejja, mulej Ġesu. Il għaliex inti t-tama tagħna. Però meta ħajder? Well, Ġesu ġej biex item il-kapulavur tiegħu. Ġifieri dak illi ħadem fuq il-Kalvarju, tajjeb se juri illi dan huwa propjament il-ħtieġa tagħna il-bnedmin. Però meta ġej? It's an open question. Ma nafux. Però nafu ċert huwa li rieġa ġej. Li rieġa ġej. Ġbajt nisma' spekulazzjonijiet u jiġu f'idejja kodba. U malli nara li daqt jgħid il-ħajġi armi. Armi, għaz biss impoġġi fuq l-xkaffax. Ġesu nifsu qed jgħidilna illi bniedem ġej f'sira ma tafuhiex. U laqqas tobsruha. Pawlu fir-Rumani 13 jgħidilna illi wasal il-ħin aktar xi nqumu min-nas għax is-salvazzjoni tagħna issa hija eqreb minn meta sirna nemmnu. Jekk jien emment 40 sen ilu, emment il-Vanġelju 40 sen ilu, is-salvazzjoni tiegħi hija eqreb b'40 sena. Immaġinaw. U l-istess ħaġa tagħkom. Kull ġurnata li tgħaddi, is-salvazzjoni tagħna, is-salvazzjoni kompluta tagħna. Meta Alla jagħtina ġisem glorifikat imqajjem bil-mewt. Hija daqstant ieħor eqreb. Fil-frattemp, hemm ċertu affarijiet li l-ewwel jeħtieġ ikunu mwettqa skont il-fehma tagħna. Fosthom waħda prominenti hija li dan l-Evanġelu tas-saltna li aħna minna fih ikun imxandar fost il-ġnus kollha. U hemm xandar fost il-ġnus kollha li nistgħu ngħidu fiċ-ċert hija li kull pajjiż tad-dinja hemm xi nies ftit jew wisq illi jemmnu bħalna. Li huma evanġeliċi bħalna. Tajjeb, però nistgħu ngħidu li l-Vanġelu x'għandha mad-dinja kollha. L-istatistika tgħidilna li nofs il-popolazzjoni tad-dinja qas biss semat bil-Vanġelu. Qas biss semat bil-Vanġelu. U allura għad fadal ħafna x'isir. Dan l-Evanġelu tas-saltna jeħtieġ jissandar fost il-ġnus kollha imbagħad jiġi tmiem. Mattew 24 vers 14. U għak naraw kemm dak li rċevejna aħna li nafusna, li noddu l-nafusna vittorjużi rebbija, jeħtieġ li l-ħadd ieħor li għadu jgħix fil-wiet ta' dell il-mewt ukoll insejħulhom biex jiġu fuq in-naħa tar-rebħa. Ejjew fuq in-naħa tar-rebħa. Il-miġġa ta' Ġesu Kristu ċertament se tkun għal rrieda. Se tkun għal il-mitlufa tkun tant maħsuda u sorpriżi b'dan l-intervent li qatt ma kien jistennewh. Bħalissa jistgħu jiddieħu kemm iridu, Ġesu però lielna jgħidilna mberkin għajnejkom għax jaraw. U mberki widnejkom għax jisimgħu. Il-mister tas-saltna moħbija lil dawk li jidrilhom li huma intelligenti, il dawk li jidrilhom li huma orrif u prudenti, jew tajbin, bħal dak ir-raġel tal-biera, Alla li laħaf xirti daħfirli. Ġesu jgħodna bħala foqra li jenna, foqra fl-ispirtu. Ġifieri li l-Alla ma nistgħu nippreżentawlu xejn denju tagħna personalment. Per nistgħu nippreżentawlu l-libnu stess. Illi fih għandna l-maħfra.
U dak huwa l-argument kollu. Ġesu ċertament se jiġi. Għad-dinja se tkun it-tmiem ħasrem tagħha u għal dawk li huma indifferenti jew ma jdux jafu bih. Pawlu jgħid fuq iż-żmien u l-ħin ħuti m'għandix jafu nikbilkom. Għax intom stess tafu sewwa illi jum il-mulej, ġifi l-jum tal-miġġa tiegħu jasal bħal ħallil bil-lejl. Ebda ħallil f'sensieħ ma jafża lil sit id-dar fejn ħajamel il-burglar tiegħu isma' ġej il-nhar il-ħamis 6 ta' Ġunju għal ħabta ta' 9:30. Ma ħsibx li il-ħallelin hemmhekk. Ħallil bil-lejl jattakka meta l-inqas qed tissuspetta. Bħal ħallil bil-lejl għax meta huma jgħidu slim u sigurtà u dan huwa l-programm dinji llum il-ġurnata vera. Ma rridx inkun allarmanti. Ma rridx inkun u qasant dritt. Però jiena nifhem li l-programm dinji kif inhu llum huwa li nfittxu s-slim u s-sigurtà. Ejjew nfittxu li nkunu sinjuri, ejjew nfittxu li nkunu ħaġa waħda flimkien, slim u sigurtà. Meta jkunu qed jgħidu slim u sigurtà imbagħad f'daqqa waħda jiġi fuqhom it-telfien bħal ġieħ tal-mara fil-ħlas u ma jħilsux. Id-differenza però hija l-dawk li diġà marru fuq in-naħa tar-rebħa. Il-dawk li jafu li Ġesu l-manswed, Ġesu l-umli, Ġesu li laqqat id-daqqiet tal-frosta. Illi intifet blanza fuq is-salib. Illi kellu idejh u rġlejh imsamra bl-imsiemer. Dak li der tal-lif u attwalment ir-rebbieħ. Intom ħuti, m'intomx fit-tlam biex dak il-jum jaqbadkom bħal ħallil. Intom ulit id-dawl u ulit il-jum aħna maħniex tal-lejl lanqas tat-tlam. Għalhekk mela, ejjew ma nordux bħal ma jagħmlu oħrajn, imma ħanisru u nkunu bajnejna miftuħa. Għaliex għax għadna ngħixu bejn D-Day u V-Day. Il-battalja għadha għaddejja, nafu li jatana, r-rebħa jatana, imma kif għattilkom dak iċ-chess player li jaf ħajirbaħ u pożizzjoni ekturi ħajirbaħ. M'hemm ebda ċans li skappalu. Però jekk ma ħoġ attent, u din hija l-appell hawnhekk tal-Apostlu Pawlu. Li aħna li nafu li aħna rebbieħa aktar u aktar rridu noqogħdu bajnejna miftuħa fuq l-allert, vigilanti kontra l-għadu tagħna. Però bil-konfidenza iva, waqt li qegħdin nassu u ninviġilaw bil-konfidenza kapaċi ngħidu u nitolbu mulej. Ejja mulej Ġesu. Il-Bibja ktara, din l-aħħar talba tagħha, ejja mulej Ġesu. Għax nafu illi t-twettiq tat-tama tagħna hija fih. Iva, kif jgħid C.S. Lewis, l-awtur Anglikan, jgħid preċiżament għax ma nistgħux imbassru l-mument, jeħtieġ inkunu lesti f'kull mument. Ma nistgħux imbassru il-mument meta ġej, u allura din hija raġuni valida biżżejjed biex inkunu nassu f'kull mument. Kif se jirritorna Ġesu Kristu? Ġesu se jirritorna personalment, bħalma d-dixxipli raw ħtiela lura fis-smewwiet mill-lolja ta' Betania, tajjeb, Ġesu qatt jerġa' jiġi fis-sibeq. Hekk qalulhom l-anġli dal-istess Ġesu li ttieħed minn fostkom, hekk bl-istess mod se jerġa' jiġi bħalma intom rajtuh sejjer fis-smewwiet. Se jirritorna fil-ġisem, il-ġisem glorifikat tiegħu. Pawlu jgħid illi l-mulej innifsu jinżel mis-sema. Il-mulej innifsu jinżel mis-sema. Din hija l-istorja tħalla, din hija l-istorja tħalla. Għan-nom tagħna l-bnedmin. Ġesu ġej ukoll viżibbilment. Mhux kif qalu u jħobbu jgħidu ħafna setet illum il-ġurnata, illi ġie pereżempju fl-1914 il-Jehovah's Witnesses jħobbu jgħidu għadin. Qed tifhem? B'mi ħajdaħħu. Il-mi ħajkonvinċu. ċertament il-min ma jafx l-iskrittura ħajkonvinċuh. Jew jistgħu idawruh fuq subajhom. Ftant hawnhekk il-Revelazzjoni 1 vers 7 jgħid ara taraħ kulajn. Taraħ kulajn. Imqar dawk li mnifduh, għaliex dawk li mnifduh jaraw ukoll għax ikunu mqajmen mill-mewt, umanità kollha ikunu mqajmen mill-mewt u tara lill-ħallieq u lis-sit tagħha. Xi wħud tal-kundanna tagħhom infushom li ħasbu li jistgħu jgħaddu minn ajru u xi wħud dawk li jarfu b'rikonoxximent il-bontà u l-grazzja tiegħu lehom. Ġesu ġej b'qawwa u glorja kbira. Bħalissa minn sena l-oħra bdejna s-sena
2020 minn sena l-oħra kollha l-istess, kollha fihom il-fer tagħhom, it-taħbit tagħhom, il-niket tagħhom, bażikament hija l-istess monotonija ta' ħajja ħanħoblu, monotonija ta' ħajja. Mhux ħad tibqa' hekk. Mhux ħad tibqa' hekk. Għad ikun hemm dan l-intervent meta Ġesu jiġi b'qawwa u glorja tiegħu mal-anġli setana tiegħu. Bħalma Alla fil-bidu ħalaq is-smewt u l-art, affarijiet eċċezzjonali, affarijiet ta' darba, tajjeb fejn ma kienx hemm ix-xemx saret ix-xemx, ma kienx hemm id-dinja saret id-dinja. Affarijiet ta' darba. Hekk ukoll it-tmiem ta' din l-ordni dinja se jiġi fit-tmiem mal-miġja ta' Ġesu Kristu. Għandna ħafna kontrasti bejn dak li ġara f'D-Day u V-Day, dak li ġara fl-ewwel u fit-tieni miġja ta' Kristu. Tajjeb, Ġesu l-ewwel darba der bħala l-ħaruf vera, anke Ġwan il-Battista ppreżentaħ quddiem in-nies araw il-ħaruf talla. Dan hu li neħħidnu bit-tad-dinja. U dan li għandkom bżonn bħalissa. It-tieni darba ġej bħala l-Iljun mit-tribu ta' Ġuda, ġej bħala s-Sultan, ġej bħala dak illi jeleb. L-ewwel darba ġie biex jitratta mad-dnub għax hekk kien hemm bżonn. Dik kienet ħajdu hekk il-problema maġġura. Tajjeb? Ġesu infatti għex f'pajjiż li kien hemm ħafna foqra u għomja u torrox u mġidma vera u le. Rajtuhom il-Vanġeli. Però prattikament għalkemm fejjaq ħanidu hekk jista' jkun anke eluf minnhom. Tajjeb? L-apostlu wkoll warajh baqgħu fejqu lil dawn in-nies. Ġesu ma ġiex biex jitratta mal-mart u mal-injoranza u mal-nuqqas ta' edukazzjoni jew ma' abbużi politiċi. Għex f'pajjiż invadut minn poter barrani, vera? L-Imperu Roman. Ġesu biex jitratta mal-problema ewlenija tagħna li d-dnub. Biex jikkanċella d-dnub. Litra l-Ebrej kapitlu 9 jgħidilna illi l-ewwel darba ġie biex jitratta mad-dnub, ma t-tieni darba ġej biex jitratta mal-midinbin. Ġej biex jitratta mal-midinbin. Ma dawk illi għażlu illi jippreferu id-dnub tagħhom milli iduru lejn Alla tant ħanin. Anke Henok. Issa Henok għex is-seba' ġenerazzjoni minn Adam. Minn żmien Żemżem. U għandu profezija rekordjata fl-ittra ta' Ġuda, vers 14. Ħabbar għalihom ukoll għan dawn in-nies ħżiena u impenitenti, ħabbar dwarhom Henok. Bil-qal qara ġiel mulej b'numru blaqat ta' qaddisin tiegħu. Qed jagħmel referenza għat-tieni miġġa ta' Ġesu Kristu. Ġifieri kważi da qed jgħix fil-bidu tal-umanità. U qed jitkellem dwar l-aħħar tal-umanità. Biex jagħmel ħaq kontra kulħadd u jikkundanna l-ħżiena kollha li hemm fosthom tal-opri ħżiena kollha tagħhom li jagħmlu. U tal-kliem kollu mhux xieraq li qalu kontra tiegħu il-midinbin ħżiena. Dak kont impressjonat dak ir-raġel illi fetħilha kontra Alla. Fetħilha. Dik il-diskors irreverenti u dik il jalla dan nies jindmu. Ġesu ġie biex jitratta mad-dnub l-ewwel darba, però ħajtratta mal-midinbin meta jerġa' jiġi. Ġie bħala servjent l-ewwel darba, ġie biex jaqdi u jagħti ħajtu b'fidwa ħafna t-tieni darba se jirritorna fl-eżaltazzjoni bħala sultan. Il-sultan rikeb metaforikament ovvjament fuq żiemel abjad bl-eżerċiti kollha warajh. Tħaddan din it-tama. D-Day hija għalik, jekk D-Day mhix għalik, kif tista' tħarsu quddiem l-V-Day? Ma tistax, ma tagħmel sens. X'se jgħidlek Ġesu dakinhar? Għaliex il-Bibja tenfasizza din li l-koll kemm aħna, kull individwu minna, irridu nagħtu kont ta' nfusna lil Alla. Irridu nidru qudiem it-tribunal ta' Kristu. X'se jgħidlek dakinhar? Offi għalik jew prosit għalik għaddej tajb u fidil? Int kont fidil fil-ftit, idħol fil-ferħ ta' sidek. Jew ħajgħidlek qatt ma kont nafek. Qatt ma kont nafek. Għax int qatt ma mpurtak minni. X'se jgħidilna dakinhar ejjew jamberkin ta' missieri, jew se jgħidilna morru hemm isħutin fin-nar etern, ippreparat
għax-xitan u l-anġli ħżina tiegħu. Il-ferqa, il-diskriminazzjoni, il-separazzjoni tal-umanità f'żewġ kampijiet kbar, is-seħ dakinhar. Bħalissa kulħadd imħallat flimkien. Kulħadd imħallat flimkien. Però Alla diġà jaf min huma tiegħu. Diġà jaf. Għalhekk l-istedina tibqa' dejjem pertinenti għal kull wieħed waħda minnha. Meta Ġesu beda l-ministeru tiegħu, ħareġ fil-Galilija, jippriedka u jgħid għala iż-żmien u orbot is-saltna tagħna. Indmu u jemnu l-Evanġelju. Ibdlu l-ħsieb tagħkom. Tibqgħux taħsbu li tistgħu tgħixu mingħajr Alla, meta Alla fidejh hemm il-ħajja, in-nifs u kollox tagħna. Duru lejh. Dik hija l-indiema. L-indiema hija li inti tiffaċċja il-bluqa tiegħek, iċċedi l-ħsieb li inti autosuffiċenti, illi tista' tgħaddi bir-riżorsi umani tiegħek waħdek. L-indiema hi li inti tmur quddiem Alla bħala tallab bidejk vojta biex tirċievi minn għandu dak li hu waħdu kapaċi jagħtik. Indmu u emnu l-Evanġelju. L-Evanġelju hija l-istorja dwar Ġesu. Jeħtieġ li dak li hu miktub nagħmluh tagħna. Sabiex ta' bilħaq meta tasal V-Day inkunu mer-rebbieħa. Bibja penġi l-rebbieħa bħala dawk li qegħdin fil-preżenza ta' Alla madwar it-tron tiegħu bil-frijej tal-palm f'idejhom. Ovvjament lingwaġġ figurattiv, dejjem bħal dejjem u simboliku, il-frijej tal-palm. Illi n-nies laqgħu il-Ġesu dieħel f'Ġerusalemm u qalu Ożanna. Imbierek dak li ġej f'isem il-Mulej. Il-ftit laqgħuh. U forsi xi wħud minnu dak imbagħad aktar ta' bidlu l-fehma tagħhom. Però fl-aħħar jum kulħadd jarfu. Kulħadd jaraf li dak l-umli Ġesu ta' Nażaret u attwalment is-Sultan Etern illi miegħu għandna x'naqsmu. Amen.